Il-Gvern se jkompli issaħħaħ l-investiment f'edukazzjoni vokazzjonali biex aktar opportunitajiet ta' kwalità joħduhom iż-żgħażagħ Maltin. Dan intqal mill-Prim Ministru Robert Abela waqt li tnejn filgħodu żżar il-kulleġġ MCAST. Akkumpanjat mill-Ministru Edukazzjoni Clifton Grima, Dr. Abela iltaqa' ma' bosta studenti fosthom dawk li bdew kors għall-ewwel darba f'dan il-kulleġġ. Jirriżulta li l-MCAST din is-sena qed jilqa' aktar minn 3600 student ġdid. Fosthom hemm studenti fl-Istut ta' Snajja li reġa' infetaħ mill-Gvern Laburista b'impenn lejn it-tkattir ta' Snajja Maltin fost iż-żgħażagħ. B'kollox l-istudenti fl-MCAST jammontaw għal ftit iżjed minn 9200, żieda ta' 2% fuq sena skolastika li għaddiet. Il-Prim Ministru nnota wkoll l-investiment li qed isir fl-Istitut tal-ICT fil-kulleġġ, binja li se titlesta fi żmien li ġej biex tagħti l-aqwa ambjent u faċilitajiet edukattivi lill-istudenti fosthom laboratorji state of the art u semma wkoll lotja ta' €1500 fuq 3 snin li tingħata lill-ġenituri dawk l-istudenti li jażlu jibqgħu jistudjaw wara l-edukazzjoni obbligatorja u anke it-tisħiħ tal-istipendji. Il-Prim Ministru iltaqa' wkoll ma' bosta letturi li bdew igawdu mill-aqwa ftehim kollettiv għall-edukaturi u l-ħaddiema tal-MCAST. Sadattant fl-istess okkażjoni tal-Freshers Week fl-MCAST l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia żar il-kulleġġ li wkoll qed jospita stent f'isem l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u l-Ombudsman.